Ir-reazzjoni tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola għal każ ta' korruzzjoni li jeżes il-Parlament Ewropew qed tkun waħda jibsa. Metsola reaġixxiet billi qalet li dan huwa attakk fuq id-demokrazija Ewropea. Iżda iktar attivisti u entitajiet Ewropej qed jinsistu li tmexxija tal-Parlament Ewropew ilha li messa ħadet ċerti passi. Għal professur tal-liġi u fundatur ta' The Good Lobby, Alberto Alemanno, il-klim ta' Metsola fis-seduta plenarja tal-Parlament Ewropew nhar it-tnejn ma tantx kien impressjonanti. Fi tweet li ġiet irrappurtata wkoll mill-ġurnal awtorevoli Politico, Alemanno qal lil Metsola li le dan mhux attakk fuq id-demokrazija Ewropea. Qatargate is self-inflicted damage, żied Alemanno, fi kliem ieħor għalilha li ġabuha b'idejhom. Fil-fatt rimarka li l-Parlament Ewropew storikament dejjem irreżista regoli ta' integrità u sistemi ta' infurzar effettivi. Anki uffiċjali ta' Transparency International EU insistew fuq passi li messhom ilhom li ttieħdu. Intant il-Prim Ministru tal-Belġu Alexander De Croo mingħajr wisq tidwir mal-lewża ikkummenta li apparentement il-ġustizzja Belġjana qed tagħmel dak li falla milli jagħmel il-Parlament Ewropew. U għażit jgħid li l-Parlament Ewropew għandu ħafna mezzi kif jirregola lilu nnifsu, iżda apparentement is-sistema ma kienx biżżejjed. Il-ġurnal Politico rrapporta wkoll li ħadd ma jista' jaħrab mill-fatt li l-Parlament Ewropew u l-istituzzjonijiet tiegħu fallew tant li kienu l-awtoritajiet Belġjani li qabdu dan kollu. Il-Politico rrapporta li kelliema tal-Parlament Ewropew kienu qed jaħdmu bil-qawwa biex idawru l-istorja biex jidhru li kkoperaw mal-awtoritajiet Belġjani. Bħalli kieku hija xi kisba kbira li jagħmlu dak li qaltilhom il-Pulizija Belġjana, kompla jirrapporta il-Politico. Qal ukoll li dan l-iskandlu jitfadawlu wkoll fuq il-mod sigriet kif jaħdem il-Buro tal-Parlament Ewropew. Dan il-Buro ġie deskritt bħala li hu kollox minn barra trasparenti. Fl-aħħar ġimgħat saħansitra kien f'kontroversja kbira għal mod kif Roberta Metsola ħatret l-żiemel tagħha bħala Segretarju Ġenerali tal-Parlament Ewropew kontra kull forma ta' trasparenza u kontabbiltà.